Serious Gaming, ġeneru tal-logħob li l-għan ewlieni tiegħu huwa li min jilagħb jitgħallem. Vanessa Camilleri, assistent lettur fil-Fakultà tal-Edukazzjoni, stqarret li dawn it-tip tal-logħob jinfluwenzaw l-attitudni ta' min jilagħb fil-konfront ta' ħaddieħor. U nsibu ħafna minn dawn il-logħob pereżempju fil-qasam mediku. Fejn jidħlu nurses u għajnuna anka kif wieħed iġibruħu anka mal-pazjent, jew inkella anke logħob iktar serju fejn għandek surgeons, anka cardiac surgeons li qegħdin jagħmlu operazzjonijiet virtwali. Bejn l-erba' u l-ħamis saret konferenza fil-Fakultà tat-Teknoloġija tal-Informatika u tal-Komunikazzjoni fl-Università ta' Malta, fejn għadtu riċerkaturi barranin u Maltin stħarġu kif is-serious gaming jista' jintuża fl-edukazzjoni tal-istudenti. Kienet organizzata wkoll Game Jam, dinja kompetizzjoni fejn f'jumejn żewġ timijiet ridu joħolqu żewġ logħbiet differenti. Tim minnhom li ġej mill-Istitut tat-Teknoloġija tal-Informazzjoni u tal-Komunikazzjoni fl-Emkast ħareġ b'logħba għat-tfal. F'din il-logħba huma jitgħallmu jarfu l-ikel tajjeb għas-saħħa u dak li mhuwiex. You have to select by swiping either left or right whether you eat the healthy food or you eat the unhealthy food. You obviously will have a specific time limit, and then as time goes by, you can either grow fat if you eat unhealthy food, or you grow skinnier if you eat healthy food. Il-logħba tat-tim ta' St.Martin's Institute kienet immirata għal ġenituri, fejn f'din il-logħba jkunu għassa għal bajja b'ħafna perikli. L-għan tiegħek huwa li tara x'inhu ta' riskju u x'jista' jaffettwa affarijiet li għall-bidu jidhru li mhumiex ma jikkawżaw xejn, ma jekk persuna pereżempju qabad fl-ixkun jaf jinqasam f'idejh jew jaf iweġġa' jew hekk. Allura l-punt huwa li inti jkollok tkun qed tara s-sitwazzjoni kollha u tara x'jista' jaffettwa xiex u ma tħallix li jkun hemm speċi ta' chain reaction u bażikament jinqala' il-problemi.